Waqt laqa mal-Kamra tal-Kummerċ Maltija Libjana, il-Mexxej Laburista Joseph Muscat qal illi gvern ġdid se jkun qiegħed isaħħaħ ir-relazzjonijiet mal-Libja sabiex ikunu jistgħu jibbenefikaw minnu anke n-negozjanti Maltin. Joseph Muscat qal illi bil-viżjoni ta' gvern ġdid illi jkun hemm persuna responsabbli mill-affarijiet Ewropej dan se jwassal biex il-Ministru tal-Affarijiet Barranin jiddedika aktar ħin għal żoni oħra madwar id-dinja fosthom ir-relazzjonijiet mal-Libja. Ifisser imma li l-Ministru tal-Affarijiet Barranin ikollu aktar ħin sabiex jiddedika għal żoni oħra tad-dinja. Iva, nitkellmu dwar iċ-Ċina, Awstralja, Russja, Stati Uniti, qed nitkellmu b'mod partikolari fuq il-Mediterran. Qed nitkellmu dwar l-immediate neighborhood tagħna li madwarna qed jiżviluppa Mediterran ġdid, li rridu nkunu gerjati sabiex l-ewwel qed nagħtu l-għajnuna, it-tieni qed naraw kif nistgħu nibnu sinerġiji. Joseph Muscat qal li r-relazzjonijiet ma' dan il-pajjiż tal-Afrika ta' fuq kienu għadhom u jibqgħu strateġiċi għal pajjiżna, kemm fuq livell politiku kif ukoll dak humanu. Joseph Muscat qal ukoll li l-gvern ġdid se jaħdem biex ir-regoli tal-viżas għal-Libja japplikaw bl-istess mod li japplikaw ta' pajjiżi oħra. Qal ukoll li l-gvern ġdid se jkun qed jaħdem ukoll biex jinstabu metodi oħra ħalli titnaqqas il-burokrazija fil-waqt li jiġu osservati r-regoli ta' Schengen. Gvern ġdid se jara wkoll li l-proġetti li jeżistu bejn Malta u l-Libja jibqgħu jisaħħu bħall-kollaborazzjoni tal-Mcast ma' miżurata. Dan fil-waqt li gvern ġdid iħares lejn il-Libja mhux bħala entità waħda kbira iżda lejn iż-żoni differenti ta' dan il-pajjiż. Minaħat jew il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Maltija Libjana faħħar lill-Partit Laburista li dejjem semma l-Libja qal li huwa perswas li bil-Partit Laburista in-negozju fil-Libja se jikber. Spjega li x-xogħol tal-Kamra tal-Kummerċ Libjana Maltija huwa li tgħin lil Maltin jinvestu fil-Libja u ħeġġeġ li Libjani jinvestu f'Malta u bekk l-ekonomija ta' pajjiżna tikber. Preżenti għal din il-laqa kien hemm id-deputati George Vella u Carmenu Vella.